Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret matul il-jum tal-erba, tħabbar li ser isiru bidliet fil-kapitlu 9 tal-Liġi ta' Malta li jitratta l-liġi tal-Kodiċi Kriminali. Dan il-proċess ta' depenalizzazzjoni ser iwassal sabiex offiżi ta' natura żgħira ma jibqgħux jinstemaw quddiem il-qorti tal-maġistrati, iżda jibdew jinstemaw quddiem il-kummissarji tal-ġustizzja. Fost dawn ir-reati insibu offiżi kontra l-persuna u offiżi kontra l-proprjetà. L-imħallef u l-kummissarju tal-liġijiet Antonio Mizzi saħaq li minħabba l-effetti tal-pandemija f'pajjiżna għal żmien twil ir-rati ta' Malta ma kinux qegħdin jiffunzjonaw b'mod normali u għalhekk inħolqot problema kbira ta' backlog fil-qrati. Dan wassal sabiex inħass il-bżonn li tittieħed din il-miżura li għandha sservi sabiex tissolva din il-problema fil-ġudikatura ta' Malta. Il-Kummissarju tal-Liġijiet tenna li dawn il-kontravenzjonijiet ta' natura żgħira li huma mniżla fil-Kodiċi Kriminali ser jinġabru sejrin jitneħħew mill-kompetenza tal-Qorti tal-Maġistrati u jmorru quddiem il-Kummissarju tal-Ġustizzja. Antonio Mizzi sostna li fil-waqt li dawn il-bidliet ser iservu sabiex jagħtu aktar poteri lill-Kummissarju tal-Ġustizzja permezz tagħhom ser tkompli tissaħħaħ l-effiċjenza tal-qrati Maltin.